Fl-aħħar 6 snin in-nisa kellhom rwol importanti fit-tkabbir tas-suq tax-xogħol fil-Gżejjer Maltin. Dan joħroġ minn stħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO dwar l-indikaturi ewlenin tas-suq tax-xogħol fil-pajjiż. L-NSO qal li r-rata ta' attività tan-nisa żdiedet bi ftit aktar minn 10 punti perċentwali, waqt li fl-aħħar 6 snin sehem l-irġiel fi-żieda ġenerali fir-rata ta' attività kien ta' aktar minn 3 punti perċentwali. Ħareġ ukoll ir-rati ta' attività n-nisa ta' bejn il-25 u l-54 sena żdiedu bi ftit aktar minn 10 punti perċentwali. L-NSO qal li din iżjeda sostanzjali. Fl-aħħar 6 snin ukoll l-NSO innota li naqqas ukoll l-iżbilanċ bejn is-sessi fl-impjiegi, anke jekk dan kien ftit aktar minn 4 punti perċentwali ogħla mill-livelli tal-bqija tal-Istati Membri Ewropej. Dwar ir-rati tal-impjieg, l-NSO sab li dawk tan-nisa żdiedu bi 2.2% fis-sena, waqt li dawk tal-irġiel żdiedu b'medja ta' 0.8% fis-sena. Jirriżulta li żieda fl-impjiegi matul l-aħħar 6 snin ġiet l-aktar mit-tkabbir tas-servizzi. L-istħarriġ tal-NSO ikkonkluda li s-sena li għaddiet l-attività nazzjonali kienet ta' 6.5 punti perċentwali ogħla minn dik tal-bqija tal-Blokk Ewropew. Ġie indikat ukoll li fl-aħħar 6 snin ir-rata ta' dawk li telqu kmieni mill-edukazzjoni u t-taħriġ naqset. L-istħarriġ tal-NSO tratta wkoll il-qatt għal biż-żewġ sessi u fost il-gruppi kollha teta' imqabbla mal-bqija tal-Unjoni Ewropea, ir-rata tal-qatt kienet ta' 3.2% li hija ħafna inqas mill-medja ta' 5.9% tal-bqija tal-Blokk Ewropew.